dan. Mela, ħanaraw nilqaw maħna issa. Emmu, Kane Side nilqak maħna. Nsellimlek, Antonella. Provajt nżom daqxejn fil-ħin imma program li jkun live u hekk, pero nieħu pjaċir meta narak fil-program tagħna li huwa importanti illi dejjem nafri għaddejja kampanja ta' għarfien Take Action. Maħna Kane Side li huwa il-manager għal-komunikazzjoni għal-fondazzjoni Lob Responsabbli. Narawk diversi programmi, kemm anke ta' waqt ma' Angela Ġus niskada u bilkom għaddejjin ħafna b'din il-kampanja per dinja kampanja b'saħħitha ħafna illi anke YouTube nkun edha nfittex ġora titla u verament nixtieq ngħidilkom proset għaliex żgur qed tagħmlu differenza. Ġifieri ħafna nies illi kemm importanti li nkunu konxi kif nistgħu ngħixu ħajja aħjar u kif nistgħu wkoll ngħinu lil ħadd ieħor. Forsi ejja nibdew daqsxejn nitkellmu dwar anke d-differenza forsi bejn gaming u gambling. Tajjeb illi ngħidulhom. Sewa. Importanti immens, Antonella, li nkunu nafu d-differenza bejn terminoloġiji li llum il-ġurnata nisimgħuhom on a daily basis, ta' kuljum. Mela, jekk inti taqbad il-gaming, hija l-attività dak kollu konness mal-prattika tal-lob virtwali fejn inti tista' tgħid li ma tkunx qed tirriskja flusek waqt dan it-tip tal-lob. Nistgħu nagħmlu xebħ komparattiv mal-console gaming. Issa, vis-à-vis il-gambling, li huwa bil-Malti lob tal-azzard, hemmhekk għandek il-gambling lob tal-azzard li jseħħ f'land-based gaming parlors bħal huma casinos, kwienet tal-lob, swalli tat-tombla, etc. Umbagħad għandek l-iGaming li huwa il-gambling ipprattikat online. Hemmhekk f'dak ix-xenarju inti tkun qed tirriskja flus, ġid, proprjetajiet, jiġifieri importantissimu li kemm fil-gambling u kemm fil-gaming tiġi prattikata responsabilità, Antonella. Illum il-ġurnata gaming vera ma jinvolvix riskju ta' flus, imma bl-avvanzi fit-teknoloġija, insemmi terminoloġiji moderni bħal huma loot boxes u skin gambling, bil-mod il-bot qed jidħol il-kunċett tal-lob tal-azzard ukoll fil-lob virtwali. Allura, il-Fondazzjoni Lob Responsabbli issemmi kemm il-pożittiv u kemm il-negattiv. Ma gaming għadna forsi ma nifhmu jissew ngħidu mela la gaming ħajjilagħbu. Issa, u dejjem jidħlu l-flus, eċetera, eċetera. U forsi jgħinutuhom anke eżempji fejn mill-lat pożittiv u mill-lat negattiv, għaliex imbagħad wara għandi filmat illi nixtieq illi nuri wkoll waqt din il-diskussjoni tagħna. Mela, meta aħna nitkellmu dwar gaming, lob virtwali, ipprattikat mit-tfal tagħna, miż-żgħażagħ tagħna, mill-adulti tagħna, hemmhekk importantissimu li indaħlu il-kunċett ta' responsabilità, Antonella. Issa, iż-żmien dejjem jevolvi, t-teknoloġija dejjem tevolvi u fejn jidħlu t-tfal tagħna importanti li l-ġenituri jkunu aware ta' ċertu prattiċi ta' kontroll. Għaliex? Għax jekk il-gaming li kif qed tajjeb ħafna inti għandu l-pożittiv tiegħu, pożittiv, x'inhu l-pożittiv tal-gaming? Għandek il-hand-to-eye coordination. Qed issaħħaħ l-abiltajiet ta' attenzjoni tiegħek, multitasking. Anke eżerċizzju fiżiku vis-à-vis dan il-virtual reality gaming. Jiġifieri il-gaming fih il-pożittiv tiegħu. Imma bħal kollox, meta jiġi prattikat b'eċċessività, x'jiġifieri? Meta t-tfal tagħna jibdew jagħtu importanza b'ossessjoni lil gaming flok affarijiet oħrajn importanti bħal il-familja, is-soċjali bħalma hu xogħol tal-iskola. Hemmhekk iridu noqogħdu attenti
Allura rridu nużaw ċertu prattiċi hawnhekk nixbed daqsxejn il-widnejn tal-ġenituri. U hemm biex joqogħdu attenti it-tfal tagħna x'tip ta' logħob qed jilagħbu. Jekk il-logħob li qed jilagħbu huwiex adattat għalihom. U għall-età tagħhom. Ekku hawnhekk insemmi l-famuż Peggy number li kif nixxu logħba li tfal tagħna naraw dak in-numru fuq wara tal-kaxxa u jkun adattat naraw li jkun adattat għall-età ta' wliedna. Dawn huma kollha tips żgħar li at the end of the day jaffettwaw Antonella biex naħarbu kemm jista' jkun mill-eċċessività li qed ngħid tfal tagħna jorbot ukoll għaż-żgħażagħ tagħna, jorbot ukoll għall-adulti tagħna. Il-gaming irid ikun iridu nużaw bħala attività ta' rikreazzjoni, ta' divertiment. Hemm ħafna aktar affarijiet importanti. U nixtieq insemmi wkoll nagħmel parentesi. Hemm differenza bejn professional gamer Antonella, social gamer u problematic gamer. Hawn min jilgħab il-logħob virtwali bħala xogħol, jaqla l-flus minnu. Hemmhekk tidħol ċertu eċċessività. Imbagħad għandek il-gamer soċjali li inti qed tilgħab bħala rikreazzjoni u għandek iżomm il-limitu ta' ħin. Jekk taqbeż fl-eċċessività u tidħol l-ossessjoni, hemmhekk qed ta' inti taqa' fil-linja tal-gamer problematiku li l-Fondazzjoni Logħob Responsabbli toffri is-support tagħha wkoll. Mhux biss noffru s-support viżavi logħob tal-azzard u adulti fuq 18-il sena, imma noffru wkoll support lill-ġenituri li forsi għandhom daqsxejn ħsieb fuq moħħhom qed jinkwithom daqsxejn it-tifel jew it-tifla tqatt' ammonti kbar ta' ħin quddiem l-iskrin. Jgħidu l-ek le jien għandi żmien biżejjed issa. Ġedin, m'hemmx età tista' mhux għax it-tfal donna tista' tiġrilhom jew liż-żgħażagħ. Anke l-kbar u ġieli jiġri meta persuna immur għal xi ħaġa eċċessiva għaliex don jħossu bord u jara x'ħajsib biex jeċċita ruħu biex minn għalih laħat immotiva, minn għalih ħattik dik l-adrenalina u tispiċċa bi problema. L-eċċessività twassal għal reperkussjonijiet, Antonella. Importanti li kif naraw li t-tfal tagħna jew aħna bħala żgħażagħ u adulti qed inħossuna li l-eċċessività qed telibna, ħadd pjaċir nara l-intervista tas-sinjuri ta' qabilna tal-Association for Model Engineers. Dawn l-attivitajiet huma importantissimi għaliex iservu ta' alternattiva għall-eċċessività. Allura rridu nżommu daqsxejn ta' kontrollu bilanċ. Ekku, kien jiena xtaqt li għandna dan il-filmat Karmel Busuttil fejn qed jitkellem qed naraw anke tfal jilagħbu l-futbol, Karmel Busuttil kulħadd jafu huwa idolu ta' dawk speċjalment li din fis-settur sportiv. Kiena ħadd pjaċir li arġejt qed nara u hemm uċuħ li qegħdin iwasslu dan il-messaġġ ġifieri għandek nies li kulħadd jafhom li dawn ukoll jgħidu isma' take action. Ejjew naraw flimkien. Iż-żminijiet jinbidlu u anke t-tendenzi. Qabel il-ġenituri kienu jħeġġu lil uliedhom jipprattikaw xi sport, xi attività kulturali jew artistika. Il-logħob virtwali u l-logħob tal-azzard online saru ħafna aktar aċċessibbli u ħafna aktar attraenti mill-attivitajiet l-oħrajn. Ħafna ġenituri preferu li l-uliedhom jgħodu ġewwa, kemm biex inaqsu l-perikli u wkoll biex jifukaw fuq l-istudju. Għal dawk ikbar fl-età imbagħad il-gazino jaf jibda jservi bħala l-ħarġa tagħhom. Iż-żgħażagħ tal-lum qegħdin jaqattaw wisħin bil-qiegħda, jistudjaw u jilagħbu. L-eżerċizzju fiżiku donnu sar attività tal-ftit. Iż-żgħażagħ qegħdin jirrikorru għall-ikel ta' malajr li ħafna drabi mhux tajjeb għas-saħħa. Ħafna qegħdin jirriskjaw l-obeżità. Għar minn hekk, il-logħob eċċessiv jista' jkun iż-żerrija biex dawn iż-żgħażagħ jaqgħu fil-vizzju u jispiċċaw vittmi tal-logħob tal-azzard. Nistgħu nitkellmu ma' wliedna, insibulhom alternattivi, inżommuhom il-bogħod mill-vizzju. Nistgħu ngħinuhom biex ma jispiċċawx vittmi tal-obeżità jew tal-logħob tal-azzard eċċessiv. Flimkien magħhom nistgħu nsibu bilanċ. Take action, kun rebbieħ, ara fil-limiti tiegħek. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-Fond Soċjali Ewropew, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020. L-iktar kelma li jekk f'daqqa waħda jiena
bilanċ. Kemm importanti il-bilanċ f'kollox, kull ħaġa li nagħmlu fil-ħajja tagħna u nippruvaw niġbdu l-attenzjoni ġifieri din il-kampanja issa qabdet ġmiela ilha għaddejja u kif se tkun imqasma ġifieri sakemm ħatibqa' għaddejja, imma ħafna nies jgħidulek inħass il-bżonn li jkun hemm għarfien għax dan mhux kampanja u tispiċċa imma il-ħin kollu dejjem tfakkar. Ekku, waħda mill-għanijiet tagħna b'din il-kampanja Take Action li issa prattikament wasalna fl-aħħar, kien it-tir tagħna li nġelu lin-nies iħossuhom parti minn din ir-realtà ġdida, Antonella, realtà li torbot gaming, iGaming, gambling, li t-tfal tagħna qegħdin tista' tgħid jitwildu fiha. Allura, il-bilanċ tantu importanti li rridu narfu kemm il-pożittiv li għadni kemm insemmi, imma wkoll insemmu wkoll ir-reperkussjonijiet li ħareġ ukoll mill-firmat. Reperkussjonijiet. L-eċċessività iwassal għal reperkussjonijiet varji fosthom l-obeżità kif issemma. Il-gaming hija attività li hija waħda sedentarja ngħidula li inti tħaddem mill-inqas ġismek. Allura inti tirrikorri għall-ikel ta' malajr, torqod inqas, l-attenzjoni fuq il-post tax-xogħol, l-attenzjoni fl-iskola tonqoslok. Allura jridu noqogħdu daqsxejn attenti. Din il-kampanja Take Action kienet parti minn proġett, Antonella, proġett ambizzjuż għall-fondazzjoni, iva, proġett ta' 1.1 miljun euro finanzjat mill-Unjoni Ewropea. Kampanja ambizzjuża nerġa' ngħid għall-fondazzjoni għaliex mhux faċli meta titkellem illum il-ġurnata fuq gaming jew nisimgħu mill-lat politiku ta' liħ finanzjarju, boost finanzjarju, eċċetera, li tajjeb li nitkellmu fuq ukoll. Imma tisma' wkoll ħafna negattività normalment. Il-fondazzjoni xtaqet li tkun nerġa' ngħid ta' bilanċ. Ma nistgħux inħarsu lejn dawn l-attivitajiet moderni vis-à-vis lenti negattiva biss. Imma rridu naraw ukoll il-pożittiv. Tista' tieħu pjaċir, kontroll, kif edna bilanċ u xorta waħda kif tipparteċipa imma. Għaliex le? Kemm jista' jkun inżommu lin-nies hemm barra il-bogħod mill-eċċessività. Once li l-persuni sfortunatament li jkun hemm minnhom li jaqgħu għall-vizzju, hemmhekk il-suġġett ta' responsabilità ftit jorbot. Min forsi għaddej minn din il-problema jew jaf b'xi ħadd għax din hija l-golden question ngħidilha jiena. X'wieħed għandu jagħmel kif għandu forsi anke dak li jkun ħajjgħidu ma taħsibx li qed tilgħab iżejjed jew ma taħsibx li qed tqatta' ħafna ħin tista' tagħmel xi ħaġa oħra. Kif għandu wieħed jitteklija jew l-tfal jew u x'għandu jagħmel biex ovvjament jiġi għall-għajnuna tagħkom. L-ewwel ħaġa il-komunikazzjoni hija ċavetta, ġifieri rridu nitkellmu mal-persuna u inġelu għat irrikonoxxi jekk tkun għaddejja minn problema akuta li iva hemm problema u iva il-persuna għandha bżonn is-support. Is-support qiegħda hemmhekk Antonella, l-Fondazzjoni l-Op Responsabbli toffri s-support permezz tal-linja ta' support nazzjonali 1777. Barra minn dik il-linja nazzjonali għandna wkoll iċ-chatline marbuta mal-website tagħna www.rgf.org.mt. Iva għandna ġenti mħarġa nisimgħu il-karba tal-persuna, normalment persuna ċempel anke għal informazzjoni. Nilqgħuha t-telefonata u noffru s-support bl-aħjar mod possibbli. Jina nirringrazzjak illi oġbokkum magħna, aħna min-naħa tagħna anke fuq il-paġna tal-Facebook ħantellaw ukoll is-sit elettroniku l-informazzjoni biex dak li jkun qed jismana u forsi jab xi ħadd li hemm xi każ allura tistgħu awtomatikament forsi jekk ma lħaqtux ktibtu tkunu tistgħu tidħlu f'aktar fid-dettall. Grazzi ħafna, il-kumplament tal-ħidma it-tajba u dejjem keep up the good work. Grazzi, u minn hawnhekk però ħammur